Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-attakki fuq il-ġudikatura huma dawk li l-Partit Nazzjonalista u l-alleati tiegħu għamlu selettivament fuq membri tal-ġudikatura fl-aħħar snin. Dan intqal fi stqarrija mill-Partit Laburista fejn ġie innotat li fil-fatt ma kienx b'kombinazzjoni li l-kellim nazzjonalista Carol Aquilina ħareġ l-istqarrija ftit tal-ħin wara li Robert Aquilina għamel konferenza tal-aħbarijiet bl-istess kontenut. Wara kollox dawn l-attakki fuq l-istituzzjonijiet, inkluż fuq il-ġudikatura, dejjem sabu il-koordinament taż-żewġ naħat, inkluż bi promozzjoni kontinwa fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Intqal li l-Partit Nazzjonalista għandu jifhem li d-domandi leġittimi mhumiex attakk. Il-Partit Laburista tenna li l-attakk u meta tipprova tintimida imħallef b'kummenti fuq il-medja soċjali kif għamlu nies fil-Partit Nazzjonalista. Attakku meta taqlaq il-mejjed biex tbeżza u tipprova iġġiel jirrikuża ruħu mħallef. Attakk u meta teddet maġistrat b'impeachment kif sar mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Attakk u dak li l-Partit Nazzjonalista jagħmel kontinwament fuq l-Avukat Ġenerali, inkluż li jfittixa personalment. Attakk u dak li l-Partit Nazzjonalista jagħmel fil-konfront tal-Kummissarju tal-Pulizija meta jgħeddu li jfittxu personali jekk ma jagħmilx dak li jridu jew meta imur wara il-bib tiegħu bil-Facebook Live biex jintimidah. Attakk u meta l-Avukat tal-Istat jiġi meddet li jiġi mfittex personalment għax għamel dak li titlob minnu il-Kostituzzjoni. Il-Partit Laburista sostna li dawn huma biss eżempji riċenti. F'din l-istqarrija intqal li b'kuntrast f'dan il-pajjiż kien gvern Laburista taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela li saħħaħ l-istituzzjonijiet u l-indipendenza tagħhom. Il-Partit Laburista temm jgħid li dan ma jfissirx li wieħed ma jitlobx l-ogħla forma ta' kontabilta kif isir f'kull istituzzjoni demokratika. Ebda branka tal-Istat ma hi eżenti mill-iskrutinju u rendikont lejn il-poplu.